Mill-ewwel darba edna lill-gvern għandna linja ħamra jekk jogħġbok taqsamix għax jekk taqsama magħna se tirrokka. Ma jidirx laqat urina żaġ qed jagħmel u ma semax. Le, jiena fl-opinjoni tiegħi aħna għamilniha ċara fejn il-linja u ma tawx każna. Qed jgħidulna se nirromblaw fuqkom. Dik mhix policy tajba, dik hija konfrontazzjoni. Tgħidu x'tgħidu, tiegħi se tgħaddi, ħażin, dik trabel iġġib fil-pajjiż. Nappella lill-Ministru tas-Saħħa, lis-Segretarju Parlamentari, jismana aħna soluzzjonijiet kemm il-darba tajnieh, imma li jirrombla fuqna dik konfrontazzjonali, kontroll assolut mill-privat. U iżomm miegħu min irid, iddaħħal miegħu min irid, bliema kuntratt irid, bl-ebda l-bit ta' collective agreement, min qiegħed hemm. Imma mbagħad la darba jiftaħ kollox fidejh, imexxiju, bliema kuntratt irid, bye bye, collective agreement, u aħna fimniha li b'dak il-proċess bye bye anki minn m'għandux pjaċir bih. Il-pazjent illum għandu problema ta' waiting lists. Nixtieq immeri dak li ntqal fil-budget speech. X'iffaċċjajna? Qed niffaċċjaw mater day cost cutting measures. Il-gvern qed jivvota inqas flus għas-saħħa, qed jgħidilna speċjalisti iżjed ma rridx. Hekk ix-xogħol qed jiżdied. Il-waiting list kull imkien qed jiżdiedu. Kif jista' tinqata l-waiting list? Jekk inti tittifranka l-flus billi tnaqqas l-speċjalisti, di bla sens. L-aħħar ġimgħatej attakk kbir biex innaqsu n-numru ta' tobba li jikkaverjaw l-emerġenzi. Biex jekk tabib qed jgħidulek taqalalu emerġenza u suppost jaħdem sassata jew nofs u jibqa' hemm. Irid iġib xi 4 firem, ara inti jkollok pazjent qed imut quddiemek l-4 firem ikollok moħħok. Qed jiżdied ix-xogħol. Mela kif nagħmel cost cutting measure innaqqas it-tobba is-sigħat tat-tobba li jikkaverjaw l-emerġenzi. Not on, ma naqblux magħha. Dispute.